Skema ġdida tal-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma u l-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat ser toffri l-opportunità lil għaqdiet volontarji biex jinvestu f'tamir iżjed effiċjenti. L-iskema l-applikazzjoni tal-IA se jiftħu fit-tieni ġimgħa ta' Mejju se ssir b'investiment ta' €500,000. Għaqdiet volontarji bħal klab sportivi, social support clubs u għaqdiet ambjentali jistgħu japplikaw biex isir xogħol ta' restawr ta' ġwiebi, installazzjoni tat-tieni netwerk ta' distribuzzjoni tal-ilma biex jintuża għal ħażna tal-ilma tax-xita kif ukoll biex jitjieb il-fluss tal-ilma fost numru ta' xogħlijiet oħra. L-għaqdiet jistgħu japplikaw ukoll biex jtejbu s-sistemi tat-tisħin tal-ilma, jibdlu makkinarju u jingħataw għajnuna għal sistemi ta' dawl iżjed effiċjenti. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Ilma Mirjam Dalli spjegat kif bosta għaqdiet huma interessati li jagħmlu proġetti biex ikollhom sistemi moderni tad-dawlu tal-ilma. U nafu kemm l-għaqdiet volontarji interessati li jagħmlu dan imma ħafna drabi l-ikbar ostakolu għalihom ikun propju l-ispiża inizjali. U allura nemnu li b'dan il-mod inkunu nistgħu ngħinu lilhom ukoll biex isiru aktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija u anke fl-użu tal-ilma. Il-Ministru għall-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli tkellmet dwar kif il-Gvern impenjat li jkompli jinvesti fl-aktar minn 1,700 għaqda volontarja f'pajjiżna. Nemmen li din l-iskema se tkun qiegħda tibni fuq dak li komplejna aħna ninvestu fis-snin illi għaddew u minn hemmhekk se nkunu qed nibagħtu messaġġ b'saħħtu favur NGOs li jkunu qegħdin jimxu fuq ħajja aktar sostenibbli. Dawk interessati japplikaw għal din l-iskema jistgħu jattendu sessjoni ta' informazzjoni online nhar il-ħamis 5 ta' Mejju.